ħafna mill-ħajja. Fadalli x'nitgħallem. Meta x-xemx titla' nitgħallem xi ħaġa. Meta jidlam nitgħallem xi ħaġa oħra. Aktar ma nitqalleb fil-lejl, aktar nitgħallem. Kull daqqa li qlajt tallimt, l-istess kull mument ta' isterizmu, kull sija solitarja, kull kritika, kull sfida, kull beżbiża, kull żball. Tallimt ħafna mill-ħajja. Issa bit-tama li l-ħajja titgħallem xi ħaġa minn għandi. Il-bniedem protagonista kuntent.